Għalkemm m'għadux jitla l-isptar iqawwi qalb il-pazjenti rikoverati b'xi għanja jew poeżija minħabba saħħtu, ta' 92 sena George tal-Mużew għadu jgħix il-ħajja komunitarja f'Belt Welidu bi sħiħ. Dan billi jiltaqa' mal-Maltin u l-barranin fit-toroq sikta tal-Belt Vittorjosa u jitlob magħhom. U xejn ma kienet eċċezzjoni l-għodwa tal-10 ta' Awwissu, nhar il-festa titolari ta' San Lawrenz, hekk kif l-Annej tal-Mulej, kif inhu popolarment magħruf, attenda l-quddiesa solenni tal-festa. Ħadna l-okkażjoni nżuruh f'daru wara l-quddiesa u tkellem magħna dwar is-sinifikat tal-festa għalih. Jena l-festa għalija hija ħajja ta' eżempju tajjeb. Għax ħafna nies fil-festa tarhom jersqu għal quddies u jena nqabbelha. San Lawrenz, il-kobor tiegħek koraġġ kbir għal ħafna nies għax narhom deħna l-Knisja biex isemgħu l-quddies. Ma setax jonqos li għannilna spiritu pront poeżija fuq San Lawrenz flejt tal-festa. Għażiżik bil-Lorenzo bejk wis ferħanin ismaħħa t-tislima ta' wliedek Maltin. Għax int missier tagħna li qatt ma nixħduk. Il-ġieħ li jxraqlek irridu nagħtuk. Irridu nitolbu biex nimxu l-qoddim jaqblilna nħabirku u nibżu għażmien niftakru li aħna insara Maltin f'ħajjetna qatt m'għandna nkunu berdin. Nkunu qalbina ma nibżu minn xejn u naħdmu bil-ħeffa għalikom u lej. Għax inti Sid tagħna il-kol ħloqtna lik. Il-paċi il-bniedem isiba biss fik. George selminna b'messaġġ li jnisseld bis-sima u b'tagħlima fl-istess ħin. Il-bniedem laħwa jgħix kuntent daqskemm joqgħod attent. U ħajja ta' paċi, ta' sabar u kwiet jgħix veru min jaħseb fid-daw ta' smawiet. Paċi u ġieġ nixtieqilkom u ħajja tajba mill-aħjar u daqshekk biżgħet jiena ta' nieqaf għax naħseb lill-ħinsar għax hekk naqqu sejrin hekk, is-sedrija tiġi lek u biex ma ndejqu ħadd biżgħet daqshekk.